U l-lejla il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wasal fi Brussell fejn qed jattendi għall-attivitajiet uffiċjali tal-50 anniversarju tal-Partit Popolari Ewropew. Dan l-avveniment qed jiġbor flimkien mexxejja politiċi, Prim Ministri u rappreżentanti minn madwar l-Ewropa sabiex jiċċelebraw 50 sena ta' kooperazzjoni politika fiħdan l-akbar grupp politiku fil-kontinent. Il-preżenza tal-kap tal-Partit Nazzjonalista f'dan l-anniversarju timmarka mument importanti għal-Partit Nazzjonalista li ilu membru attiv tal-EPP għal snin twal. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsab akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u s-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallia. Intant Alex Borg qed juża din l-opportunità sabiex isaħħaħ ir-relazzjonijiet internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista u jkompli jpoġġi lil Malta fuq nett tal-Aġenda Ewropea. Dan apparti li għadha se jattendi wkoll għas-Summit tal-Partit Popolari Ewropew fejn għall-ewwel darba se jkunu mistiedna wkoll il-kapijiet tal-partiti tal-EPP li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea.